Illum kulħadd jaf li l-għażla taż-żejt hija l-aħjar waħda l-finanzi ta' pajjiżna, għall-ambjent tagħna u fuq kollox hija l-aħjar waħda għal saħħetu liedna l-kol. Hemm min qed jgħid li din il-frażi ta' Joseph Muscat fl-24 ta' Frar li għadda waqt mass meeting fl-Imqabba ma kienx sempliċement Freudian slip. Dakinhar ħafna persuni b'ton sarkastiku kienu kummentaw fuq is-social media u rrimarkaw għall-iżball li kien għamel fid-diskors tiegħu fl-Imqabba. Illum iżda l-istess klip qed tixxerred fuq is-social media b'ton kemm xejn differenti. Sa' 9 ta' Marzu Joseph Muscat u l-Partit Laburista kienu għamlu kampanji sħaħ kontra l-użu tal-heavy fuel oil fl-estensjoni tal-power station ta' Dellimara. Aħna ħanalqu dawn il-fabbriki tal-kanser u tal-asma. Illum iżda l-istess Muscat u l-Gvern Laburista iddeċidew li jibqgħu jużaw l-istess heavy fuel oil minflok jaqilbu l-power station biex tibda titħaddem bil-gażoil kif wiegħed il-Partit Laburista qabel l-elezzjoni. Saħansitra Rodrigue Galdes li llum huwa segretarju parlamentari fil-kabinett ta' Muscat kien ivvota kontra l-użu tal-heavy fuel oil meta kien membru tal-bord tal-MEPA. Kien biss id-deputat Laburista Rodrigue Galdes li vvota kontra. Rodrigue Galdes illum huwa segretarju parlamentari. Iżda ir-risposta li tagħna meta provajna neħdulu kumment kienet li d-deċiżjoni ħada il-gvern preċedenti. Madankollu kien il-ħamis tal-ġimgħa li għaddiet, preċiżament fil-5 ta' Settembru, li l-MEPA approvat il-permess li talab il-gvern biex ikompli juża l-power station biż-żejt bil-heavy fuel oil. Il-pożizzjoni tagħna sfortunatament kienet dik li wikkina bija l-Partit Nazzjonalista għaliex prova imur għal xi ħaġa li kienet kontra dak li jixtieq il-poplu. U aħna min-naħa ta' gvern qegħdin naħdmu biex nirranġaw l-affarijiet. Taf li tista' tinqaleb miftem ta' ftit sigħat? Sebtajtek biżejjed fil-komment. Qiegħed kontra l-pożizzjoni tiegħek, Sur Galdes? Dr. Galdes weġibni. Inti konti votajt kontra fil-bord tal-MEPA. Biżejjed kumment. Tajtek biżejjed kumment. Jiddispjaċik ta' dak il-vot? Tajtek biżejjed kumment. Jiddispjaċik jew le? Kif konna ma rsax lok ftit pass il-bot minn dik li Joseph Muscat iddeskrivija bħala fabbrika tal-kanċer, tkellimna ma' numru ta' xlukkajri dwar dawn l-aħħar żviluppi. Qabel ma kienet issir ħsara, imissa dawn l-erbatijiem. Imbelek Alla il-ħsara miex issir issa. Ħanqodu kemm oħra għax skont il-brillanti Ministru li għandna issa qed tifhem biex taqleb daqshekk rapidament. Qed tifhimni, issir il-ħsura. Dik hija l-biċċa tax-xogħol. Kellimni int? Ma nifhemx jien, ma tagħna wkoll. Ma nifhemx dawn l-affarijiet. Li l-ewwel tajt mod u mbagħad tagħmel ieħor ma tantx ħaġa sabiħa. Jekk kien veru tagħmel ħsar Efimni. Inti x'taħseb tagħmel ħsar jew le? Efimni, kif kienu qegħdin jispjegalna naħseb li kienet qiegħda tagħmel ħsar Missa bħalma qed ngħidlek il-juter li sar inhu ħataqbad temmen li wieħed jew ieħor. Ma nafx ma nifhimx jien. Plus is-sindku wkoll qabel magħhom li dan kien wieħed li opponna bisħieħ kontrihom. Issa, all right kollox jgħaddi, m'hawnx comments issa. Dak li naf ngħid jien. Kellimtuh lis-sindku dwar di? Is-sindku ġie erba' darbiet li law ġol pjazza kemm ilu sindku. Naħseb jien qattaw iż-żarbu jiġi hawn, laqas jiġi li law. Kif spjegatilna din il-persuna wieħed minn dawk li bidlu id-diskors fuq il-heavy fuel oil kien is-sindku Laburista ta' Marsaxlokk Edric Mikallef li kien kandidat Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fis-stqarrija fis-16 ta' Jannar li għadda, Edric Mikallef fissem il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk kien qal li l-Kunsill tal-Ixlukkajri jrid li l-power station taħdem bil-gażoil u mhux bil-heavy fuel oil. F'dawn iċ-ċirkostanzi aħna nemmnu illi l-MEPA m'għandix għażla oħra ħlief li tmur għall-option ta' fuel l-inqas li jħammeġ, ġifieri għall-gażoil. Il-ġimgħa li għaddiet iżda l-istess Mikallef talab lill-MEPA biex mhux biss testendi l-permess biex il-power station tuża l-heavy fuel oil sa Marzu li ġej, iżda saħansitra sa Marzu ta' wara, Marzu 2015.